Il-mexxej Laburista Joseph Muscat wasal lura minn żjara ta' anqas minn 24 siegħa fil-Libja li ma' żjara l-Partit Laburista kien se jżomma sigrita kieku ma żvelaħħiex is-sit maltarightnow.com. Fil-fatt din kienet it-tieni darba f'temp ta' ftit ġranet li l-Partit Laburista prova jaħbi laqat li kellu Joseph Muscat. Iżda ż-żewġ tentattivi fallew peress li kemm iż-żjara fil-Libja kif ukoll il-laqgħa mal-ambaxxatur tal-Korea ta' fuq li matula Joseph Muscat qal li jrid isaħħaħ ir-relazzjonijiet bejn il-Partit Laburista u l-Gvern Komunista tal-Korea ta' fuq ħarġu fil-beraħ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li l-Partit Laburista kien kostrett jagħmilha wara li ġiet żvelata żjara ta' Joseph Muscat fil-Libja, il-mexxej Laburista qal li kemm din iż-żjara kif ukoll il-laqgħa mal-ambaxxatur tal-Korea ta' fuq għamilhom għax iħobb lill-pajjiż. Naħseb li kulħadd għandu għajnek fiċċu nafu sewwa min għamel u x'għamel. Nistgħu ngħidu huwa li aħna dak li qegħdin nagħmlu għamilni għax għandna l-pajjiżna għal qalbna u nħobbu l-pajjiżna. Joseph Muscat iżda naqas li jsemmi li hu l-Partit Laburista ikkundannaw lid-dittatur Gaddafi u l-atroċitajiet imwettqa mir-reġim tiegħu wara li dan tneħħa mill-poter. Miegħu Joseph Muscat ħal is-Segretarju Internazzjonali Alex Stregona, kif ukoll id-deputati Carmenu Vella, Michael Farrugia u Noel Farrugia. B'dan tal-aħħar u l-bniedem li qabel ma' Joseph Muscat laħaq lider tal-Partit Laburista kien jagħmel kuntatti ma' reġim ta' Gaddafi biex ifassal laqat bejn Muscat u Gaddafi. F'din litra Noel Farrugia kien qal ukoll jekk jitla' Joseph Muscat kif fil-faġġara kien se jaħtru kelliem għall-Afrika. Sa dan it-tant il-Gazzetta The Sunday Times irrapportat li għal kontrarju ta' dak li prova jagħti jifhem il-Partit Laburista li Joseph Muscat kien mistieden mill-Kunsill Transitorju Libjan kien propju l-eks Ministru tal-Affarijiet Barranin Alex Stregona li fi frar li għadda bat ittra lill-Kunsill biex jekk hu possibbli jilqa' lil Joseph Muscat il-Libja. Fil-fatt Net News informat li l-ħsieb ta' Alex Stregona kien li Joseph Muscat jiltaqa' mal-Prim Ministru Libjan Abdel Rahim Al-Keib. Iżda jidher li dan l-attentat falla għaliex Muscat iltaqa' biss maċ-Chairman tal-Kunsill Transitorju Abdul Jalil kif ukoll ma' mexxejja lokali f'Benghazi u Miżurata. Mistoqsi minn Net News għalfejn iltaqa' mal-ambaxxatur Korean bil-moħħbi, Joseph Muscat ħarab mill-mistoqsija. Mistoqsija indirizzata lilek, ma weġibniex nasib. Alla-ħares noqgħod ngħid minn kull ambaxxatur niltaqa' mal-ambaxxatur it-tlieta fil-ġimgħa normalissima. X'ġi diskuss, ġifieri għadkom ma rridx qarrija biex tgħidu x'ġi diskuss. Ma nitkellmu qatt ma ngħidu. Joseph Muscat prova jpinġi l-laqgħa mal-ambaxxatur tal-Korea ta' fuq bħala waħda mhux importanti. Minkejja li waqt din il-laqgħa li saret bil-moħħbi tal-poplu Malti Wawċi, Joseph Muscat qal li l-Korea ta' fuq kellha kull dritt tispara rocket għaliex kull pajjiż sovran għandu dritt li tella satellita fl-ispazju. Minkejja li dan l-att ġie kkundannat mill-komunità internazzjonali inkluż mill-Gvern Malti. Ma kienet laqgħa qasira u ta' kortesija bħala farewell visit. Min kien preżenti barra inti u kien hemm xi ħadd ieħor preżenti fil-laqgħa? Hemm Dr. Stregona. Għalhekk dan l-istazzjon prova jieħu l-kummenti tas Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Alex Stregona kemm dwar il-laqgħa mal-ambaxxatur tal-Korea ta' fuq kif ukoll dwar il-pressjoni li hu għamel biex Joseph Muscat jiltaqa' mal-ogħla awtoritajiet Libjani. Tikkonferma li kontent li għamilt il-laqat li skadajt il-laqat flok kienet sedina? Sorry, fejn il-karozza? Għalfejn ma tiġbiġibni. Sorry. Għalfejn ma tiġbiġibna, dak li xibha Stregona. Matthew Bonnet għal Net News minn Ħalluqa.